Sena wara sena. Ma tamlu xej. Nissudaw. Mal-festa tagħna. Sena wara sena. Ma tamlu xej. Niċċassaw bli naraw. Mal-festa tagħna. Sena wara sena. Ma tamlu xej. Nissudaw. Mal-festa tagħna. Sena wara sena. Niċċassaw bli naraw. Sena wara sena. Nissudaw. Sena wara sena. Niċċassaw bli naraw. Il-fall l-mana jiġu ferħani f'dal kunċert tal-qaddisin. Sena wara sena. Sena niċċassaw bli naraw. Il-kbar u żgħar qegħdin jaraw biċ-ċar illi aħna tassew kbar. Aħna l-Maltin inħobbuhom il-qaddisin, tajċ kemm inħobbuhom. Santa Rita ja ħasra, rebbaħ nimqarambu tal-lottu. Santa Tnejn, jekk nixallek xema għal sena sieħa trebbaħni Super 5. Ġesu Redentur nimxi ħafi warajk fil-ġimgħa l-kbira jekk trebbaħni l-Lotterija Nazzjonali. Darba kien hemm mara, dejjem tintefa' quddiem San Filip u tarma titlob. San Filip! Kull jum niġi nitlob hawn qudiemek. Ara trebbaħni x'waħda l-lotterija, imqar darba. Imma kollu ta' xejn, ġimgħa wara. Kemm jindefota tiegħek San Filip, jekk trebbaħni nagħti ftit minnhom il-karità. Imma kollu ta' xejn, ġimgħa wara. San Filip jaħasra u San Filip telalu ta' San Filip. Iċċaqlaq minn postu għalila. Inse tmur tixtri biljett tal-lottu jew! Ferħanin għaliex taddu il-ħin mana qegħdin f'allegrija. Ferħanin għaliex issa qegħdin ma' dil-banda mexxin f'allegrija. Fiċċuna sibuna bil-bnada kull kulur. Viva il-banda qawwija tagħna llum. Ġibu l-min tridu araw kemm aħna kbar. Kollha kburin issa f'kull ħin għaliex aħna llum ħadd ma jsomna. Aħna l-Maltin inħobbuhom il-qaddisin, x'ma nħobbuhomx. L-10 ta' frar, festa ħin! It-19 ta' Marzu, San Giuseppe, u l-ewwel ta' Mejju, San Giuseppe ħaddiem. Mela l-ewwel ħaddiem, aħna nodu off. Id-29 ta' Ġunju, l-Imnarja, insifru waħda ta' malajr. Viva San Pietru San Pawl. Il-15 ta' Wissu, Santa Marija, shutdown, 15 off. It-8 ta' Settembru, il-Vittoria, long weekend għawdex laqna. It-8 ta' Diċembru, il-Kunċizzjoni, festora, x'ma nħobbuhomx il-qaddisin. Imma ngħid jien, laqanna tant festi għal dak il-qaddis u għal dan il-qaddis. Mela kif l-ewwel ta' Novembru il-festa tal-qaddisin kollha ma jtu n-nixof. Ma tagħmlu xejn mal-festa tagħna. Sena u sentejn ma tlaħqux magħna.
tamlu xejn mal-festa tagħna, ma tamlu xejn li ftikkupjawna, ma tamlu xejn mal-festa tagħna sena u sentejn ma tlaħqux magħna. Aħna l-Maltin nħobbuhom il-politiċi, il-qaddisin. Speċjalment lil ċertu San Xmun u ċertu San Giuseppe. San Xmun. Jekk tirranġa lill-bankina ta' qudiem nantiklunu il-familja kollha. San Giuseppe, jekk it-tifla ssibila xogħol mal-gvern għandek lunu minn għandi, minn għand żewġiet tifla naru staħħa l-familtu kollha. Jekk ma temnunix li aħna nħarsu lejhom bħala qaddisin, isimgħu din. Din ġrat vera u qiegħda mniżla fil-ktieb Nitqu bin anfusna ta' Tonio Borg. Mela, Simon Busuttil bħala il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista mar il-festa ta' San Dominku il-Belt. U kif daħal fil-Knisja laqetu waħda b'tifla ta' 3 snin fida u qaltlu: "Isma' Simon, ara kemm tħobbok din it-tifla." Fil-għaxija konna qed ngħidu l-prayers u tajt warajja. We pray for Jesus, we pray for Mary, we pray for Joseph, u qabżeti pronta u tipprotesta, no, we pray for Simon. Let's